Il-Qorti tal-Appell ikkonferma deċiżjoni mit-Tribunal għal reviżjoni tal-ambjent fejn ma laqgħetx applikazzjoni għal proġett ta' bini ta' lukanda jott marina u villaġġ turistiku fil-bajja ta' Ħondoq ir-Rumien fil-Qala Għawdex. B'hekk b'din id-deċiżjoni tal-istess Qorti tal-Appell ippreseduta mill-Prim Imħallef Market Kuti, din l-arsa tibqa' mhux mit-tifsa u tal-poplu. Fl-2016 l-Awtorità tal-Ippjanar unanimament waslet għal deċiżjoni biex ma toħroġ permess għal żvilupp. B'reazzjoni, Gozo Prestige Hotels appellat minn din id-deċiżjoni quddiem it-Tribunal. One News tkellem ma' sindku tal-Qala Paul Buttigieg kif esprima sodisfazzjon tiegħu għall-eżitu pożittiv mill-qorti it-tlieta filgħodu li mmarka t-tmiem ta' saga li tawlet għal aktar minn 20 sena. Huwa rrimarka wkoll il-pass li jmiss quddiem din id-deċiżjoni. Nixtieq nirringrazzjaw kollu l-Partit Laburista li issa daqdejn rigward il-każ ta' Ħondoq daħħala fil-manifest elettorali it-319 u nisperaw li issa dak il-parti tal-manifest 319 titwettaq billi hemmhekk jiġi Park Nazzjonali. Sa dan it-tant permezz ta' tweet il-Prim Ministru Robert Abela laqa din id-deċiżjoni li r-rappreżentanti u l-membri f'dan il-Partit Laburista tant ħadmu għaliha. B'reazzjoni wkoll il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri sostna li l-Partit Laburista minn dejjem kien ċar kontra dan l-iżvilupp, tant li anke fl-aħħar manifest elettorali ikkommetta ruħu biex jaħdem ħalli l-art ma tiġix żviluppata. Fil-waqt li feraħ lill-Kunsill Lokali tal-Qala, speċjalment lis-Sindku Paul Buttigieg li dejjem żamm pożizzjoni kontra dan l-iżvilupp, il-Ministru Camilleri temm jgħid li b'din id-deċiżjoni il-bajja ta' Ħondoq ir-Rumien tista' tkompli titgawda mill-pubbliku. Il-Partit Laburista wkoll permezz ta' stqarrija innota b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell b'konferma fuq dik tat-Tribunal tal-Ippjanar jiġifieri li m'għandux isir żvilupp f'Ħondoq ir-Rumien. Il-Partit Laburista rringrazzja lill-rappreżentanti tiegħu, partikolarment lil Paul Buttigieg, is-Sindku tal-Qala, u attivisti oħrajn li matul is-snin ħadmu bla għeda biex jipproteġu dan is-sit f'Għawdex.